Il-ġimgħa wara nofsinhar għadda mill-Parlament it-tieni sett ta' emendi fil-Kodiċi Kriminali. Emendi importanti jikkonċernaw id-diskrezzjoni tal-Avukat Ġenerali f'kawżi dwar id-drogi. Permezz ta' dawn l-emendi, id-diskrezzjoni oriġinali tal-Avukat Ġenerali li jiddetermina f'liema qorti persuna għandha tiġi proċessata ser tinżamm iżda ser jiddaħħlu diversi salvagwardji favur l-akkużat. Emenda oħra hija li ser jitneħħa ċertifikat ċem il-kondotta li kien qed jikkawża inġustizzji kbar. Fost il-ħafna emendi oħrajn il-Ministru Owen Bonnici semma żieda fil-pieni għal min jagħmel vandaliżmu. Ser jiddaħħal ir-reat ta' stalking għal min isegwi lil ħaddieħor b'insistenza u ser tiżdied il-pina kriminali li tvarja minn 10 snin sa 40 sena. Intant il-Ministru Owen Bonnici qal li l-Gvern ħass l-importanza għal dawn it-tibdiliet minħabba l-kwistjonijiet li jakkumulaw matul iż-żmien. U allura għamilna bidliet illi trattaw ittakiljaw issues li l-hom ħafna jinġemaw is-snin. Il-tama tal-gverni li fl-aħħar naraw tnaqqis fis-sistema ta' ħella ta' ħin illi hemm fil-kawżi żgħar dak ngħidulhom tad-distrett u d-Rati Kriminali tagħna. Meta kien qiegħed jippreżenta dawn l-emendi il-Ministru Owen Bonnici konferma li l-Gvern ser ikun qiegħed iressaq l-idea li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ikunu posposti sabiex jaħbtu ma tal-Parlament Ewropew. Għalkemm il-Ministru Bonnici għamilha ċara li lan tal-Gvern huwa li jkun hemm konsultazzjoni qabel tittieħed deċiżjoni aħħarija.